Huwa tal-mistħija li tul dawn is-snin kollha ma nbidel assolutament xejn fl-Isptar Monte Carmeli. Hemm bżonn li dan l-isptar ikun xi ħaġa tal-passat pajjiżna jixraqlu sptar mentali li verament jindirizza l-ħtiġijiet tal-pazjenti. Sostna dan l-opinjonista Karl Xkembri jekk kif fit-Times tal-ħadd stqar li daw kollha li ġew bżonn il-kura f'dan l-isptar jisħqu fuq il-problemi li jsibu ma' wiċċhom hemm ġew fejn minflok jirriabilitaw ruhom fil-maġġor parti tagħhom isibu ħolma kera. U insista li l-fatt li s-soċjetà tagħna tippermetti l-aktar vulnerabbli jkunu trattati b'dan il-mod huwa kundannabbli u saħaq li b'responsabilità sħiħa għax kellu qraba li ġarbu dan l-isptar xejn ma nbidel fl-aħħar 30 sena. Xkembri sostna li l-fatt li jkollok persuni li jidħlu jingħataw il-kura f'din l-istituzzjoni u waqt li jkunu hemm jikkontemplaw li jwettqu suwiċidju l-ebda tibdil kosmetiku ma huwa sejjajn lil dan l-isptar. Għalhekk hemm bżonn ta' sptar ġdid kif fuq kollox ilu jinsisti l-Partit Nazzjonalista xhur sħaħ. Karl Xkembri min-naħa tiegħu insista li huwa bl-ebda mod mhu qed jattakka lill-impjegati fih dan Monte Carmeli għaliex verament jagħmlu ħilithom sabiex jgħinu lill-pazjenti kif inhu d-dover tagħhom iżda b'riżorsi ferm limitati. U saħaq li dawn il-pazjenti ħaqhom id-dinjità li tixir ilhom bħal kull persuna oħra. Ċertament din il-binja mhux xierqa, binja li ħaqqa biss tinbidel f'mużew tal-psikjatrija. Karl Xkembri insista li s-soċjetà għandha bżonn twarrab l-istigma li għad għandha brabta mas-saħħa mentali iżda din naslu għalija biss bit-tmexxija serja. Qal li hemm bżonn li issa li wasalna fl-2022 nappellaw għal bidla konkreta f'dan il-qasam. Bidla li verament tixraq għal pajjiż Ewropew u modern.